Ġie ffirmat ftehim valut ta' €1,000,000 biex jibda x-xogħol fuq it-tsuntir tal-Knisja ta' San Nikola s-Siġġiewi. Il-ftehim ġie ffirmat bejn il-Gvern u l-Knisja Parrokjali tal-lokalità waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema inwettqu flimkien. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett se jsir wara diversi diskussjonijiet u studji dettaljati li saru u enfasizza li parti kbira mix-xogħol se jsir lil hinn mit-tsuntir bekk ikun ta' inqas inkonvenjenza għar-residenti Siġġiewin. Hija xi ħaġa importanti li kemm bħala Gvern u anke settur privat insibu l-aħjar metodi kif il-proġetti jsiru bl-inqas inkonvenjent possibbli. Dan huwa proġett li fih is-sensitivitajiet storiċi tiegħu, hemm diversi elementi li jridu nħadmu bi preċiżjoni fuq disin ta' ċertu livell u allura x-xogħol jinħadem mhux fuq il-post ma ġewwa fabbrika apposta. Il-Ministru ringrazzja lil daw kollha li qed jikkontribwixxu f'din l-inizjattiva li se sebbaħ ir-raħal ta' Siġġiewi u rrimarka li dan juri ċar l-impenn tal-Gvern li jkompli sebbaħ l-irħula Maltin Wawċin. L-Arċipriet ta' Siġġiewi Dun Josef Mifsud tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett għall-pjazza tar-raħal għax it-tsuntir għandu rabta twila mal-istorja tal-post u għall-post fejn inħolqu l-memorji ta' eluf li attendew okkażjonijiet differenti minn funerali sa' żwiġijiet. Wata sodisfazzjon illi anka il-Gvern qed jissapportja din il-komunità parrokjali biex nieħdu ħsieb dan il-patrimonju tagħna. Is-Sindku ta' Siġġiewi Dominic Grech faħar dan l-investiment li se jikkomplimenta l-Knisja ta' Siġġiewi u ringrazzja lill-Gvern għall-investiment favur it-tisbieħ tal-lokalità.